It-tnejn ta' 17 il-ġimgħa matul is-sena, sena 1. Qari mill-Evanġelju ta' San Mattew, kapitlu 13, versi minn 31 sa 35. ġibilhom parabola oħra u qalilhom: is-sadna ta' smewiet tixbaħ lil-żerrija tal-mustarda li wieħed raġel ikun qabad u żeraħħa fil-għalqa tiegħu. Hija ta' bilħaq li żar waħda fost iż-żrierah kollha, iżda meta tikber tkun l-akbar waħda fost il-ħxejjex u ssir siġra, hekk li l-asafar tal-ajru jiġu jbejtu fil-frijej tagħha. Qalilhom parabola oħra: is-sadna ta' smewiet tixbaħ lil ftit ħmira li waħda mara tkun qabdet u ħaltet ma' 3 sigħan dqiq sa ma tkun qoliet l-għaġna kollha. Dan kollu Ġesu qalu bil-parabboli lin-nies u mingħajr xi parabola ma kienx ikellimhom. Biex hekk iseħħ dak li kien ingħad permezz tal-profeta meta qal: niftaħ fommi bil-parabboli, nitkellem fuq ħwejjeġ moħbija sa mit-twaqqif tad-dinja. Il-kelma tal-mulej, tifħir lilek Kristu. L-eżempju taż-żerrija tal-mustarda u tal-ħmira fit-tqiq jgħallmuna ħafna dwar is-saltna ta' Alla. Is-żerrija ċkejkna tal-mustarda tassew tikber f'siġra u tatratta ħafna asafar li jiġu jnaqru is-żerrija sewda u ċkejkna li tipproduċi. Is-saltna ta' Alla taħdem bl-istess mod. Tibda b'bidu umli u żgħir fil-qlub tal-bnedmin li huma lesti jilqgħu l-kelma ta' Alla u mbagħad taħdem b'mod li ma jidirx u titrasformak minn ġewwa. L-eżempju tal-ħmira u eżempju qawwi ieħor ta' din l-istess bidla. Meta il-ħmira tiġi miżjuda mal-alġna tal-ħobż, isseħħ trasformazzjoni u r-riżultat ta' meta jinħema jidher ċar mill-ħobż tajjeb u bnin li l-bniedem tant jeħtieġ. Is-saltna ta' Alla tipproduċi wkoll trasformazzjoni f'dawk li jirċievu l-ħajja ġdida li joffrilna Ġesu. Meta aħna nagħtu ħajjitna lil Ġesu, il-ħajja tagħna tiġi mibdula bil-qawwa tal-Ispirtu Santu li jgħammar fina għax irċevejnieh fil-magħmudija. Inti temmen fit-trasformazzjoni li l-Ispirtu Santu jwettaq fik kull darba li jintamel ħiltek biex tgħix skont it-tagħlim ta' Kristu u tal-Knisja? X'qed tagħmel biex tesperjenza din il-bidla fik u tħeġġeġ l-oħrajn ħalli wkoll huma jinbidlu f'dak li jrid minna l-Ispirtu Santu? Temmen tassew li hu jrid minnek il-qdusija tiegħek? Mulej, imlili bl-Ispirtu Santu u għamilni aktar nixbaħ lill-imgħallem tiegħi, Sidi Ġesu, permezz ta' dik il-qdusija li trid tara fija. Żid il-ħeġġa tiegħi għas-saltna tiegħek u nissel fija xewqa qaddisa li jiena ngħix biex noġbok u nagħtik glorja. Amen.
you.